Rapport ta' inkjesta li kienet ilha għaddejja għal kważi 3 snin sa mill-2015 jikkonkludi li l-Bord Konsultattiv maħtur mill-Ministeru tal-Familja mhux dejjem ħad deċiżjonijiet fl-aħjar interess tat-tfal. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati nazzjonalisti Claudio Grech, Robert Kutajjar u Ivan Bartolo saret talba biex il-Gvern jerfa' responsabilità għal dawk it-tfal li ġew imċaħda milli jkollhom trobbija sewja u normali f'familja. Dan fil-waqt li sar appell biex jibdew diskussjonijiet dwar dan ir-rapport minnu fih fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra. Claudio Grech, il-kellim tal-Oppożizzjoni li fost l-oħrajn huwa kelliem għad-drittijiet tat-tfal, għalli l-Oppożizzjoni taqbel mal-konklużjoni ta' dan ir-rapport u jistqar li hemm xi deċiżjonijiet mill-Bord Konsultattiv illi setgħu kienu aktar imxaqilba lejn il-ġenituri bioloġiċi minflok ħarsu l-interessi tat-tfal. Claudio Grech qal li dan huwa suġġett sensittiv li jitratta l-formazzjoni ta' tfal u li hemm bżonn li l-Istat iħares l-interess ta' tfal kif dawn il-minorenni mhumiex kapaċi jiddefendu lilhom infushom. Għalhekk dan ir-rapport għandu jispira bidliet fil-liġi. Reazzjoni tal-Oppożizzjoni li aħna tinresqu llum hija reazzjoni li fl-ewwel lok taqbel mal-konklużjoni tal-istess imħallef Michael Mallia. Il-Bord interess wieħed u wieħed biss għandu dak li jippromuovi esklusivament u unikament l-interessi ta' tfal l-ewwel u qabel kollox. Min-naħa l-oħra tkellem ukoll id-deputat Robert Kutajjar li stqar li din l-inkjesta mill-imħallef Michael Mallia bdiet fil-21 ta' Ottubru 2015 wara sensiela ta' mistoqsijiet parlamentari li saru minnu. Kompla li huwa importanti li wieħed jifhem ukoll li dan il-Gvern waqaf għadd ta' liġi dwar protezzjoni tat tfal li kellu jidħol fis-seħħ din is-sena. Iżda wara insistenza mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista flimkien ma' numru ta' stakeholders, il-Gvern se jaċċetta li jwaqqaf din il-liġi milli tidħol fis-seħħ. Kien hemm diversi rapporti li qed tasal għand l-Oppożizzjoni dakinhar kont nixxedowja wkoll l-interess ta' tfal fejn kontinwament kienu qed jaslulna li kien hemm deċiżjonijiet minn dan il-bord partikolari illi ma kienux qed jittieħdu fl-interess ta' tfal. Id-deputat Ivan Bartolo indirizza lil ġenituri ta' dawn it-tfal li għaddew minn trauma kif mhix xi ħaġa faċli li wieħed jitrabba f'familja oħra. Stqar li din hija sitwazzjoni diffiċli u li dawn il-ġenituri għandhom bżonn l-appoġġ tas-soċjetà. Aħna l-appell tagħna huwa mhux biss lil dawn il-ġenituri biex iħobbu lil uliedhom illi huwa dritt tagħhom nerġa' ngħid, imma kollox ma kollox iridu jżommu f'moħħhom li kull trobbija, kull esperjenza taffettwa lil dawn l-ulied. Temm jgħid li l-Bord Konsultattiv li jagħti pariri dwar it-trobbija ta' tfal hemm bżonn li jkun iffurmat minn nies li huma esperti fis-settur u mhux maħtura politikament.